Is-sieħba ta' Simon Busuttil talbet lill Prim Ministru biex jalaq darba l-dejjem l-istazzjonijiet politiċi. Fuq Sunday Times, Kristina Ketkuti kitbet fuq dan u attakkat l-istazzjonijiet One u Net. Ketkuti li fl-artiklu implikat li n-nies li ma jaqrawx jisimgħu l-istazzjonijiet tar-radju u tat-televiżjoni lokali anki insultat lill Prim Ministru Roberta Bela. Fiċriki tal-Partit Nazzjonalista hemm ukoll diverġenzi fuq il-kwistjonijiet tal-istazzjonijiet politiċi, inkluż fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Sa ftit ta' xurilu fuq is-sit Lavid Malta, l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola ġiet rapportata tajt minn Chris Pereġin li l-istazzjonijiet politiċi ma kellhomx ikunu hemm għal dejjem u nistgħu naraw fażi fejn dawn jispiċċaw bħala parti minn riforma. Dan apparti li dan ix-xahar stess, Bernard Gregg kellu jċedi għax-xewqa tal-istrateġist li impjega miegħu biex jibqa' dejb kawża kontra l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, fost oħrajn. Pereġin ħadak li ried biex ikompli l-kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi. Fil-fatt, dak li jrid jiddeċiedi xi jsir fid-dar ċentrali u fuq il-midja tal-partit insista li l-kawża ma jċediex u Bernard Gregg baxxa rasu u qallu li seta' jagħmel kif jixtieq. F'artiklu fuq il-Malta Today, Pereġin innifsu qal li Gregg kien sfurzat iħallih ikompli b'din il-kawża li effettivament tista' twassal biex il-ħaddiema tal-Midja Nazzjonalista jitilfu l-impjieg tagħhom. L-impjieg ta' Pereġin fid-dar ċentrali kien qajjem rebu sħiħ fost il-ħaddiema tan-net. Dan qam inkluż minn dawk li meta nfetħet il-kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi ħarġu kontra tiegħu qatta bla ħabel. Issa r-rabja qed tilħaq livelli ġodda hekk kif dak li ġie warahom u jitħallas ferm aktar minnhom għadu għaddej b'każ li jemmnu li jista' jtelfilhom ħobżhom. Fuq kollox minn barra salarju tajjeb li taħ Bernard Gregg, Pereġin għadu bl-isħma fil-Lavid Malta, anki jekk xurilu qal li se jneħħihom.